Il-Ministru Clifton Grima fl-ebda ħin ma ċaħat li l-impjieg ta' Chris Cardona fil-Ministeru tiegħu ma ġiex impost fuqu mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan kif qed tkompli tikber il-frustrazzjoni fost dawk li huma kontra ir-ritorn ta' Cardona mal-Gvern. Jiena pubblikament weġibt fuq din mistoqsija kienet fil-mainstream media, pubblikament weġibt il-kontratt huwa hemmhekk pubbliku, ftit hemm xi ċiżiet fuq kontratt ta' xogħol u xek. Waqt intervista fuq Campus FM, il-Ministru Grima naqas milli jsemmi fixa tisarraf fl-impjieg tal-eks Ministru Laburista. Kif meta mistoqsi dwar se jkun qed joffri Chris Cardona lill-Ministeru tal-Edukazzjoni u baqa' jinħeba wara l-kuntratt li dan għandu. Se jkun qed Andrew, kif hija tiġi informazzjoni pubblika available b'mod pubbliku, ġifieri dak kien hemm FOI ukoll il-kuntratt huwa pubbliku u naf li kien hija pubblikat fuq diversi mezzi tal-medja, anka mainstream ġifieri, hemm kuntratt għandu regolamenti tiegħu dal-kuntratt u għandu d-dmirijiet u l-obbligi tiegħu jimxi magħhom u qed jimxi bħal kulħadd ieħor u xejn differenti. Chris Cardona se jkun qed jingħata xejn inqas minn 36,920 euro fis-sena mit-taxxi tal-poplu. U minkejja li inizjalment kien qal li Chris Cardona mhux persuna kontroversjali, donnu li jista' Grima ħassu skomdu jwieġeb jekk moħħu u x'mistrieħ dwar l-impjieg ta' Cardona li jibqa' jiġi implikat fil-qorti brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Andrew, mhux qed nifhem il-ġist. Le, ġifieri, da mhux mela nagħmellek straight ħafna. Da mhux l-OPM għalulek inti tieħ kuntratt mal-Ministeru tiegħek. Il-Ministru Grima kienet wieġeb il-mistoqsijiet tal-Professur Andrew Azzoppardi waqt il-programm tiegħu fuq Campus FM meta spiċċa jammetti li wara 3 snin biftehim kollettiv skadut l-edukaturi tal-MK stadhom fil-għama dwar meta se jirċievu l-arretrati. Kif il-Ministru Clifton Grima naqas milli wieġeb jekk se jirċievuhom f'Ottubru. Dwar l-iskandlu tal-MK susser mill-paq il-Ministru qal li se jkun qed jistenna l-investigazzjoni tispiċċa. Tlabt illi jkun hemm inkjesta skont is-setat li tuni il-liġi ħankun jgħid nistenna ovvjament illi tingħalaq din. Intant il-Ministru Grima qal li bħalissa m'hawnx nuqqas tal-LSIs kif madwar 6,000 tifel u tifla skontu qed jingħataw din l-assistenza mingħand 4,000 LSI.